titħawwaċ qudiem din it-tbatija. Kien faċilment titħawwa tgħid għax jien ma stennejtix. Ħansi ma nsemmi l-ħadd, nsemmi lili. Ma stennejtix minn Father Hayden jagħmel hekk. Ma stennejtix minn Marti tagħmel hekk. Ma stennejtix minn żewġi ma stennejtix minn uliedi u titħawwad għax dik l-azzjoni irċevejta minn ma pretendejx li tirċevija. Kieku rċevejta minn għand ħadd ieħor ma kienx tħawdek, imma x'irċevejta minn għand dik ħatħawdek. Għax irċevejta minn għand dak ħatħawdek. Franġisku qed jgħidilna sabar u titħawdux qudiem it-tbatija. It-tielet ħaġa li dinna Franġisku trid tgħiduni, titkellmux kontra. Mela jekk dan kollu soffrih bis-sabar. Mingħajr ma titħawwad u ma titkellimx kontra l-persuna li tikkawżalek it-tbatija. Kemm aħna eżistiet tendenza tagħna tkun illi aħna verament nitkellmu ma' kulħadd fuq il-persuni li jkunu tikkawżalna tant sofferenzi. Irridu li kulħadd ikun jaf l-istorja tagħna. Kulħadd ikun jaf dik il-persuna lili minn xiex qed tgħaddini. Kulħadd irid ikun jaf dik il-ġara minn xiex għaddietni. Kulħadd irid ikun jaf dak il-kappellan minn xiex għaddini. Kulħadd irid ikun jaf ħuti fil-komunità minn xiex għaddewni. Kulħadd irid ikun jaf. Ma titkellimx kontra tiegħek San Franġisk. Li vera dik il-persuna ma tgħidx kontra tagħha. Ir-raba kwalità eżisti attitudni li Franġisk jgħidilna li f'dan kollu ġifieri f'dil-ħsara ngħidu hekk li qed tissirlek trid tiskopri l-Alla. Franġisku qed jgħid huwa Alla qed jitkellem permezz tiegħu. Araw eżisti San Franġisk ma jaqafx fuq il-persuni illi kkawżawna d-tbatija biex jiskopri l-veru, imma jagħmel pass il qudiem u jara Alla l-imbierek kif qed jaħdem f'din is-sitwazzjoni. Alla l-imbierek il-Mulej Ġesu x'qed jipprova jgħidli f'din is-sitwazzjoni. Il-ħames kwalità eżisti hija l-umiltà li taraf lilek innifsek. Franġisku jgħidilna li f'dak kollu qed jiġrilna jekk konna attenti l-qari il-Mulej qed jgħidilna xi ħaġa dwarna. Għajru ħajli l-brigant li jisraq il-karità. San Franġisk ma kienx hekk imma fl-istess ħin qed jgħid isma' il-Mulej qed jgħid il-verità dwar in-nifsi qed ikellimni dwar permezz dak li qed jippersegwitani. Għaliex jgħid hekk eżisti? Għaliex xi drabi aħna eżisti vera fil-qalb tagħna aħna ma nafux minn aħna biżejjed. U l-bniedem ikun jaf minnu fil-verità meta jgħaddi mid-tbatija, meta jgħaddi mill-oppożizzjoni. Inti taħseb li inti mara kalma? Xi ħadd jomsok u tibda tiżbruffa. Il-Mulej ikelmek hemm jgħidilek isma' Mari, m'intix kalma ta' inti. Inti taħseb li kapaċi taħfer, tiġik ċirkussanza u tgħid Fader qatt ma stennejta di u ma nistax naħfer, kemm kont naħseb li naħfer jiena. Il-Mulej ikelmek jurik il-verità dwarek innifsek daw iċ-ċirkussanzi. Irid ikollok l-umiltà illi inti taċċetta. Is-sitt kwalità eżistijaj kif ħadd iskopri l-ferħ f'dan kollu fid-tbatija skont San Franġisk hija li dan kollu ssofrih bid-bissima. Mela qegħdin ngħidu riżondi bissima fuq xi ftit mhux li tkun ipokrita li titħaq minn barra u ndannat minn ġewwa, imma li verament bħalma l-għajnejn u t-taqa tal-qalb u kif mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom, dak verament it-tranquillità li dill-umiltà tħalli fik tistanka tesprimija eżistijaj fuq wiċċek. U tiskanta l-mod kif inti verament tħares, il-mod kif inti titħaq. Anka l-facial expressions tiegħek vera joħolqu ambjent ġdid mhux biss salta madwarek, imma anke miegħek innifsek. Il-mod kif int tħares lejk innifsek u għalhekk tista' wkoll waqt iżżomm bissima fuq xoftejk minkejja tbatija tkun qed tikkawża ferħ ieħor u tkun aktar kuntent int ukoll. Is-seba' kwalità li jitkellem minnha Franġisku hija l-perseveranza jekk dik dan kollu innutaw illi San Franġisk u kieku wara li kaċċina kellna nerġa' mmorru jerġa' kaċċina u nerġa' mmorru jerġa' kaċċina. Jiġifieri jisma' mhux darba ma darba tnejn tlieta. Hija darba mamma mija ma kienx biżejjed. Imma fejn jerġa' kaċċini t-tieni darba u jsawwatni fit-tielet darba. Darba mhux biżejjed jikdmuni fil-komunità, mhux biżejjed lajti darba fi żwieġ imma fejn jerġa' t-tieni t-tielet darba. L-ewwel it-tieni t-tielet radiment hija l-ewwel tifel anke t-tieni waħda u t-tielet waħda wkoll donna li se tirrepetiruha. San Franġisk jgħid hija il-qarawx persuna reali kien Franġisku ta' eżistijaj. Il-perseveranza anka meta donna l-ħajja tirrepetiruha u tibqa' tagħtira fuq wiċċek. It-tmien kwalità li jippreżentana Franġisku f'dan kollu hija li inti f'dan kollu taħseb Ġesu mislub. Mela, l-attitudni illi meta inti fid-tbatija mhux tingħalaq fik innifsek imma taħseb fi Kristu. Id-tbatija jeġġilek toħodha kontra Alla. Jew tiftakar Alla eżistijaj. Però importanti San Franġisk ma jgħidilniex biss Ġesu, imma jgħidilna Ġesu mislub.
Mela importanti li fis-sofferenza biex tiskopri l-fer veru tikkontempla mhux kull immaġni ta' Ġesu, imma Ġesu fuq is-salib. Għaliex? Għaliex dik ħatin ikumbat għad-disa' kwalità li Franġisku isemminna. Li inti għandek issofri għall-imħabba ta' Ġesu. Meta inti tiskopri kennu mulej bata biex ħabbek, tibda tiskopri li biex tħobbu tidbat miegħu wkoll. Għalhekk qed dan il-fer huwa kollu f'kuntest ta' mixja wara Kristu. U l-aħħar kwalità li hija l-ogħla waħda illi tqies dan kollu bi grazzja jgħidilna San Franġisk. U bi grazzja partikolari is-sofferenza. Għaliex? Għax Franġisk jgħidilna fil-waqt li l-grazzi l-oħrajn kollha huma Alla jitjomlok u ma tagħmel xejn fihom inti, jekk takdon ta' fejqan ma tagħmel xejn inti, Alla jfejjaq. Imma fid-tbatija tittamel xi ħaġa inti. Għalhekk jikwota l-San Pawl u jgħid ma jkun qatt niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sinġis Kristu. Għaliex biex tbagħti tittamel il-parti tiegħek li taċċetta l-sofferenza tmut għalik innifsek, toħodha kontra tik innifsek u tibqa' mixi l qudiem tittamel ħafna il-parti tiegħek. U Franġisku di jgħidilha grazzja. Il-grazzja li tbagħti għal dak li inti tħobb. Li verament tibdillek il-mentalità kif inti tħares li s-sofferenza. Huma 10 kwalitajiet eżistijej li skont San Franġisk jekk daw se nixuhom se nsibu l-ferħ fid-tbatija tagħna. Forsi din nistgħu ngħidula żinnata. Forsi meta tgħaddi mid-tbatija tgħid din mhix possibbli. Però San Franġisk kienet possibbli. U ma kienx differenti minnek. San Franġisk kien bniedem li kellu bżonn jikkonverti fajtu. Kien bniedem li għex u ddependa fuq il-qawwa t'Alla. Jekk kienet possibbli għalih eżistijej, hija possibbli għalik, hija possibbli għalija. Talqax qalbek. Fl-aħħar mill-aħħar, bekk se tirċievi biss il-ferħ perfett fil-ħajja nisranija. Din mexejn aktar li fil-bluwa tas-salib eżistijej. In-nies li namraw bħal Franġisku li jħobbu daqshekk il-Kristu huma biss meta huma maqudin miegħu fis-sofferenza li jsibu l-ferħ veru fil-ħajja tagħhom. X'differenza u x'kuntrast mir-realtà tad-dinja. Id-dinja trid teliminalek id-tbatija biex tkun ferħan, ir-realtà turik li fil-ħajja tidbati u Franġisku jurina li fid-tbatija għall-Kristu nistgħu nsibu il-ferħ veru. Jekk nagħmlu dan bl-interċessjoni tal-maħbuba tagħna Omna Marija, il-mulej jitnaslem. Il-mulej magħkom u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom.